Id-dar tal-anzjani Fajn Silem, magħruf aħjar bħala Casa San Giuseppe, ilha għal dan l-aħħar 6 budgets tiġi mweda. Iżda r-ritratti mibgħuta lil Net News illum juru kif din għadha ġebel u saqaf. L-ewwel darba li One News irrapporta li nbeda x-xogħol fuq din id-dar kien lura fid-29 ta' Mejju 2016 u dan segwa b'numru ta' servizzi matul is-sentejn ta' wara. Il-Ministru Preċedenti għal Għawdex, Anton Reforo, fil-11 ta' Lulju tal-2016 kien qal il-proġett se jitlesta fi żmien sena. Illum ġejna on-site biex naraw il-proġett ieħor ta' dan il-gvern jitwettaq. Bil-mod u bil-ritmu kif miexi dan ix-xogħol, suppost jieħu sena, però kif aħna informati mill-construction manager u mill-perit inkarigat diġa qegħdin xarejn il-qudiem. 7 xhur wara, One News qal li x-xogħol għaddej b'ritmu maġel. Skont l-eks Ministru stess, il-proġett tal-kostruzzjoni kien wasal fl-aħħar. U issa li wasanna fil-fażi tal-kostruzzjoni fl-aħħar tagħha. Xarajn wara, fi 17 ta' April, One News ħabbar li kien baqa' ftit ġimgħat biex titlesta l-fażi tal-bini. Jonqos biss ftit ġimgħat biex tkun lesta l-fażi tal-bini fuq dar San Giuseppe Fajn Silem. Iżda fl-elezzjoni li għaddiet Anton Reforo baqa' l-art. Floku laħqet Justin Caruana li komplet bil-wedit firħa dwar din id-dar tant li One News fit-3 ta' Marzu tal-2018 iddikjara li l-proġett kellu jitlesta sa' Ġunju ta' dik is-sena. Dan il-proġett ser ikun qed jiffinalizza ruħu madwar 3 xhur oħra. Fid-dawl ta' dan id-daħk fil-wiċċ ta' Gvern Laburista mal-anzjani Awċin u l-familji tagħhom, il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex, Chris Said, jemmen li dan il-proġett se jerġa' jissema fil-baġit li jmiss. M'għandix dubju illi fil-baġit li ġej se terġa' tissemma d-dar tal-anzjani Fajn Silem. Din issemmiet f'7 budgets differenti ta' dan il-gvern. 7 budgets sena wara sena titwijat id-dar tal-anzjani, dar tal-anzjani li f'7 snin baqgħet ma tlestitx u għada ġebel u saqaf u ma jidhirx li se titlesta fix-xhur li ġejjin biex m'hemmx post fejn jintlaqgħu l-anzjani Awċin minkejja il-weda ta' dan il-gvern.